il-moħna bismik kun għalina s-ser miljata kull fer wil il-ruħna Spiritu tal-erf Inan u naħfru laqim ġeddet wiċċilat fejja minna l-mat Ija aħina ta' dawn il-għawġ dal-magna farrakna bisir kunna l-erf meħtieġ narfu nimxu triq biex nejxu ħajja fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Iżisħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba jew niftakru li ninsabu fin-novena tal-Ispiritu Santu. Kien fakkarkom li min jagħmel in-novena fl-għaxija tajjeb kieku bdija mill-bieraħ fl-għaxija biex jispiċċa l-ġimgħa bħallum ġimgħa fil-għaxija. Peress li l-għada fil-għaxija u xekk is-sibt bħal għada ġimgħa tkun diġà l-velja ta' Pentekoste. Min jagħmilha filgħodu jista' jibda n-novena dal-għodu biex jispiċċa s-sibt filgħodu u xekk allura dan ifakkarna fid-disa' ijiem li l-Apostli stennew il-miġja tal-Ispirtu Santu minn nhar l-Absi dakinhar li l-mulej tela fis-sema sa meta rċivew l-Ispirtu Santu nhar il-50. Ejja għalhekk iżisħuti f'dan mument speċjali ta' grazzja. Nitolbu l-Ispiritu Santu jammar fina. Nitolbu l-qawwa tiegħu tiġi fina, tkeċċi minna d-dlamijiet ta' dnub u tal-ħażen u tad-dinja u timlina bid-dawl li hu Ġesu, dak id-dawl li jqawwina u jsaħħaħna fil-mixja tagħna. Dak id-dawl li jkeċċi minna kull tieħ ta' qalb fil-mixja tagħna tal-ħajja. Dak id-dawl li jressaqna dejjem aktar lejn Alla. Il-missier tagħna, missier mimli-mħabba lejna l-koll. Ejja għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà fi skiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Inti li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Inti tidħol għalina midinbejn quddiem il-missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa tal-għodu għall-erbieħ ta' ħutna Mariġwan Borċ u Ċetta Gatt. Nitolbu. Il-qatt talb tagħna mulej biex dak li ġie mwiegħed lilna bil-qdusija li tagħna l-verb tiegħek iseħħ kullimkien bil-qawwa tal-Evanġelju u aħna niksbu l-milja tal-adozzjoni imħabbra lilna minn mejn ta' xhieda l-verità. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, bil-lejl derlu il-mulej u qallu: la tibżax, imma tkellem u tiskoċ għax jiena miegħek u ħadd ma hu se jmitt idu fuqek u jagħmillek ħsara għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għad hemm sena u 6 xhur jallimhom il-kelma ta' Alla. Imma meta Galjon
sar pro-konslu tal-Akkja, il-Lut għamu għalenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqimu lill-Alla kontra l-liġi. X'in Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt kien ikun hemm raġuni li nisma'kom bis-sabar kollu lilkom il-Lut, imma jekk din hi kwistjoni dwar kliem u ismijiet u l-liġi tagħkom arawha intom, jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn. U imbagħad bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'Sosteni, il-kap tas-sinagoga, u taħ xebu quddiem il-qorti, imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħiela bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu lil Prixilla u Akwilla. F'Kenkri għata xaru għax kellu għeda. Il-kelma tal-mulejn. Alla is-Sultan tal-Art kollha. Alla s-Sultan tal-Art kollha. Popli kollha, ċabċbu idejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-mulej, il-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Alla is-Sultan tal-Art kollha. Irrażżan il-popli taħtna, il-ġnus qiegħed taħt riġlejna, u jażilna il-wirt tagħna, il-gburja ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Alla is-Sultan tal-Art kollha. Tela Alla bajjat ta' fer, il-mulej bid-daq ta' trombi, għannu lill-Alla, għannu lis-Sultan tagħna, għannu. Alla is-Sultan tal-Art kollha. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jibati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu tassew ngħidilkom intom għad tibku tingħu iżda d-dinja għad tifraħ għad iġġarbu n-niket imma n-niket tagħkom għad jitbiddel fena. Il-mara meta tkun se tilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun twieldet it-tarbija ma tiftakarx iżjed fl-uġieħ bil-ferħ li twielet bniedem fid-dinja. Hekk intom issa tħossukom imdejqa, immagħad nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħodulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Hemm saying bl-Ingliż li naħseb il-koll kemm aħna xi darba jew oħra smajnieh u x'hekk. No pain, no gain, jgħidu bl-Ingliż u x'hekk. Mingħajr is-sagrifiċċju mingħajr it-tbatija ma nistgħu naslu għal xejn fil-ħajja. Din regola ħanejdulek fuq il-bażi naturali, umana u x'hekk. Wiżjed tot eżisħuti fuq livell spiritwali li min jistenna li jimxi l-qudiem fil-ħajja spiritwali, min jistenna li jieħu l-ħajja spiritwali bis-serjetà, min jistenna li jkun nisrani tal-affari tiegħu ma jistax jippretendi li dan jakkwistaħ mingħajr sagrifiċċju u tbatija eżisħutita. Kultant ix-xitan idaħħlilna f'moħħna ideat fantastiċi li mhumiex realistiċi, li pereżempju nibdew nippretendu u nistennew li għax nagħmlu ħilitna biex ngħixu ħajja nisranija tajba,
Allura nippretendu li kollox jiġi faċli fil-ħajja. Dik mhix idea realistika eżiskuti ta'. Alla mhux magician. Alla huwa mis-sirħanin li jħobbna. Ma mis-sirħanin li jħobbna u xek. Jafu wkoll li parti mill-ħajjitna tfisser is-salib, parti minn ħajjitni wkoll id-tbatija. U li id-tbatija jekk naċċettawha minn idejn Alla issir iskola. Tallimna pereżempju nħobbu, tallimna nkunu għomli, tallimna nirrispettaw il-xulxejn, eżiskuti. Id-tbatija jekk naċċettawha minn idejn Alla issir grazzja. Kif kienet grazzja mhux hekk is-salib ta' Ġesu li bħalissa narawh minnu ħirġa d-dija tal-glorja tal-Alla, eżiskuti. U dak li għaddew minnu l-Apostli ma stennewx differenti għax kienu bħalli mgħallem tagħhom. L-Apostli kif smajna fl-atti tal-Apostli l-ewwel qari tal-lum u li smajna jinqara minnu matul dawn l-aħħar ġimgħat, kull fejn marru jippritkaw sabu min ifixkilhom, però sabu wkoll ħasdu wkoll il-frott. U ma qatewx qalbhom, baqgħu imorru minn post għal ieħor għax kienu jafu li fl-aħħar mill-aħħar u x'hekk hemm tistennihom anke il-mewt kif tistenna lil kulħadd imma tagħhom kienet mewt violenti, però aċċettaw li jekk huma jgħixu bħal Ġesu ħajmutu bħal Ġesu, però ħajgawdu bħal Ġesu, ħajjaslu għal glorja bħal Ġesu. U dak li qalilna Ġesu fl-Evanġelju tal-lum mhux hekk. Qalilna tistennewx li d-dinja ħattellakom il-fuq. Tistennewx li d-dinja ħatifimkom, ma ċċettax il-Ġesu kif ħaġa taċċetta lilkom. Mhux hekk qed jgħidilna Ġesu. Però mbagħad qalilna fl-aħħar u x'hekk, hekk intom issa tħossukom imdejqa imma qatt nerġa' narakom u qalbkom tifraħ. Qed jgħidilna d-tbatija ta' din id-dinja ftit iddum. Id-tbatija tas-salib ftit iddum mhix għal dejjem. Id-tbatija tas-salib tgħaddi u x'hekk. Narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħudulkom, però fil-waqt li d-dinja toffrilna ferħ li jdum ftejt, ferħ li jtir marrieħ u joffrilna ferħ imbagħad li jibqa' dejjem, eżiskuti. U dakinhar għalilna dak il-jum xejn ma tistaqsuni, dak il-jum aħna nsibu l-verità sħiħa, dik il-verità li joffri jenna Alla. Ejjew għalhekk eżiskuti minn qalbna llum il-mulejn nitolbuh biex quddiem is-slalib tad-dinja ma naqtgħux qalbna. Quddiem it-tfixkej li nsibu biex ngħixu ħajja spiritwali ma naqtgħux qalbna. Ejjew nitolbuh li ma nippretendux li d-dinja tkun dinja mingħajr salib, li d-dinja tkun ġenna tal-art. Min jippretendi hekk ħajjitfixkel kemm f'dak li għandu x'jaqsam ma' din id-dinja, għax anke f'dak li għandu x'jaqsam ma' din id-dinja biex naħżdu l-frott rridu naċċettaw is-slaleb u kemm iżjed u iżjed eżiskuti f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla. Eżiskuti għalhekk nitolbuh il-mulej biex ma naqtgħux qalbna quddiem is-slaleb tad-dinja, biex ma naqtgħux qalbna quddiem it-tfixkejr li nsibu biex ngħixu ħajja nisranija awtentika, imma nżommu sod għax nafu li s-salib li tbatija ddum ftejt, imma hemm tistennina il-glorja tal-mulej li nduquha minn dil ħajja stess. Għax għad li ngħaddu mis-salib injażel il-mulej f'qalbu jħoss kollu l-paċi ta'. Tista' tkun għaddej mid-tbatija u mis-salib u f'qalbek ikollok il-paċi tal-Alla. Dik il-paċi li Alla biss jista' jagħtiha, d-dinja ma tistax tagħtiha. U x'hekk. Imma d-dinja allura nduqu dik il-paċi tal-qalb li jimbagħad ingawduha fil-milja tagħha fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu għalhekk il-mulej jibgħat fuqna l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-erf u d-den, l-Ispiritu tal-qawwa u x-xjenza tal-pjetà, l-Ispiritu tal-biża' tal-Alla. Eżiskuti, dak l-Ispiritu li jibqa' jmexxina fis-sod f'din il-ħajja sakemm jaqgħadna ma' Alla, ma' l-iben tiegħu, ma' l-Ispiritu Qaddejs fil-ħajja ta' dejjem, ma' ħutna li marru jgawdu l-Alla qabilna. U bil-wieqfak joġobkom. Nitolbu minn Alla missierna id-don tal-ferħ tal-Ispiritu ta' Ibnu Ġesu irxoxt li jimliena bil-kuraġġ li dwejjaq ta' issa ma huma xejn ħdejn is-sebħ li għad irid jidher fina fil-waqt li ntennu mulej inti it-tama tagħna flimkien
għall-insara li jibatu għax huma leħen profetiku kontra l-inġustizzja u l-moħqrija nitolbu mulej inti għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha u biex inti missier tbiet mid-dinja kull teddejt ta' gwerer u disgrazzji nitolbu mulej għall-ommijiet li sejrin jagħtu il-ħajja lil ulied ġodda biex inti mulej tagħtihom il-ferħ li jkollhom trabi qawwijin u sħaħ nitolbu. Għalina biex l-Ispiritu Santu ifejjaqna mid-tbatija li tiġi mis-sitwazzjoni ta' dnub u jagħtina l-ferħ tal-ħelsien ta' wlied Alla nitolbu. Illum il-ġimgħa eżis ħuti niftakru f'dawk ħutna li bħalissa forsi jħossu t-toqol tas-salib iżjed minn normali u x'hekk. Aħna l-koll ngħaddu minnu momenti f'ħajjitna fejn nħossu t-toqol tas-salib. Nitolbuh il-mulejjen naħ ma naqtewx qalbna. Nitolbu għal ħutna l-anzjani, il-murda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, il-qrabat ta' persuni li qed ibatu li ħafna drabi jibatu kultant iżjed mill-persuna li tkun għaddejja mid-tbatija stess. Eżis ħuti. Dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jitolbuna nitolbu għalihom, dawk li għaddejjin minn xi mart mentali, minn xi mument mudlam tal-ħajja bħal depressjoni. Ejjew eżis ħuti, narfu li l-mulej jriedna nsostnu lil xulxejn. Ejjew ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. Għax aħna jkunna kundanna kbira meta nħallu l-dawk li bati waħdu. Kont bil-ġuħut majtuni, kont bil-aċċu sqejtuni jew bil-maqlub. Hekk għad inkunu ġġudikati. Għad inkunu ġġudikati fuq kemm ħabbejna. Fuq jekk ħallejniex il-min ibati waħdu jew le. Id-batija fl-imkien mal-imħabba hija sopportabbli. Il-bniedem iġorra, id-batija mal-loneliness, id-batija ma' min iħossu waħdu fid-batija hija xi ħaġa l-Alla ma jridiex, eżis ħuti. Ejja għalek nitolbuh bil-qalb il-mulej li tina qalb sensibbli, qalb li taftader u tħenn, qalb li tintebaħ persuna li tkun qed bati u tkun lesta li ġorri s-salib fl-imkien magħha. Dak li l-mulej jrid minna, dak li l-Ispiritu tal-Alla jektab il-ħaq jammar fina jwettaq fina. Ħanieqfu ftit fiskiet u l-mulej nofrulu it-talb personali tagħna. U Alla, int qed fil-qalb tal-bniedem id-doni tal-intelligenza u r-rieda ħielsa. Ibatilna l-Ispiritu tiegħek biex imexxina lejn il-verità sħiħa ħalli nkunu nistgħu nissejħu dix-xiebli ta' ibnek li fih inti ssibt il-għaxqa tiegħek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana, mulej Alla tagħna, qum li juniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni, mulej, minn ħżuniti. Bid-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u ilqa' l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzji li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfew lubna l-fuq
nizzu ħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla eda itannulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, demm anta Sidna Ġesu Kristu. Dan hu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljon, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti l-Ispiritu talla fil-Bibbja manifesta ruħu b'diversi modi, nar, ir-riħ qawwi u xek. Però tafu li ma hi l-aqwa manifestazzjoni turija fil-beraħ tal-preżenza tal-Ispiritu talla hija l-imħabba vera bejnietna. Hija meta aħna kapaċi nħobbu u naħfru li l-manifestazzjoni l-aqwa waħda tal-Ispiritu talla hija meta nieħdu paċenzja b'xulxejn.
Hija meta fostna tagħmmar l-imħabba, hemm fejn hemm l-imħabba vera, hemm l-Ispirtu tal-Alla. Fejn m'hemmx imħabba, fejn hemm l-għajat u l-istorbju, fejn hemm meħsibu biex jipponta subajh, fejn hemm mhux lest li jaħfer, mhux lest li jitlob maħfra, ma jistax jagħmmar l-Ispirtu tal-Alla, nkeċċuh l-Ispirtu tal-Alla minn eżisħuti. U għalhekk illum waqt li ngħidu t-talba tal-missierna, ejjew ngħiduha bil-qalb, hekk niftħu moħħna u qalbna biex nirċevuh il dan l-Ispirtu tal-Alla b'xewqa li nħalluh jagħmmar fina u juru lilu nnifsu fina fl-imħabba tagħna lejn xulxejn. Ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet u firda. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula għaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Spiritu tal-mulej et jistrid fuqi. Spiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħinja lil fajrin, faraġ u slim ħelsi lilim jasri. L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. Ħanati xida ħajja ta' twemini, jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li sbaħ aħbar jissaltna ta' Ġesu.
ikkonsagrani. هنوصل بشارة طيبة شراهين يا للفايرين Faraċu slim ħelsin lillim jasri. Eżis ħutijiew nejdu grazzi lill-Alla tal-għotja tal-Ispiritu Santu l-aħna rċivejnieh fil-ma'mudija u fil-grisma ma ħafna drabi forsi ma nħalluħx jaħdem fina. Ma ħnejdulu grazzi tal-li aħna rċivejna l-Ispiritu Santu u għenna ħanħalluħ jaħdem fina permezz tad-doni tiegħu. Umu bil-wieqfa għad-don tal-erf, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-fema, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-Kunsill, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-qawwa, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tax-xjenza, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Għad-don tal-pjetà, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. U għad-don tal-biża' t'Alla, glorja lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu xerred dejjem u lejji l-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu iġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u nofruhom bil-qalb illum eżis ħutej biex aħna li nipprattikaw il-fidi tagħna nkunu ta' bl-ħaqturija tal-qawwa tal-Ispiritu tal-Alla li taħdem fina li twassalna nħobbu lil xulxejn kif għamel l-Ispiritu f'Marija. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u Liban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Għalek ja sultana tas-sema Marija, int bista matana, int qawwa tar-ruħ bil-grazzja mimlija, kull waqt insejħulek, bil-ħrara ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ, int laxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien.